L-għan tal-laqgħat ġenerali annwali tal-Partit Laburista huwa li n-nies jifhmu iżjed ix-xogħol li jkun għaddej bih il-Gvern, filwaqt li l-istrutturi fih dan il-partit jaħdmu b'mod iktar effettiv. Waqt li indirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Mosta, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Lewis Grech stqarr li l-ħidma tal-Gvern preżenti diġà waslet għat-twettiq ta' terz tal-manifest elettorali. Tenna li permezz tal-budget li jmiss wara kważi sentejn fil-Gvern se jkunu mwettqa madwar nofs il-wedi stabbiliti qabel l-elezzjoni ta' Marzu tas-sena l-oħra. Id-deputat mexxej spjega kif il-budget li se jitħabbar ftit jiem oħra se jindirizza mhux biss il-problemi tal-lum iżda se jagħti wkoll viżjoni għal ġenerazzjoni futura. Dan bilan li tkompli l-ħidma għal ġid komuni fil-waqt li jkunu mejjuna l-isferi kollha tas-soċjetà. Qal li l-budget se jkun qed jibni fuq dak li diġà wettaq dak tas-sena l-oħra, jiġifieri ekonomija b'saħħitha, kontabilta, trasparenza, inċentivi għaż-żgħażagħ u l-impjieg kif ukoll għajnuna għal min hu vulnerabbli u diskriminat. Stqarr li l-kollha tirrifletti l-qagħda pożittiva li fiha tinsab l-ekonomija Maltija. Żied li l-Gvern Laburista se jkun qed jagħti inċentivi oħra għal dawk li huma fil-bżonn. Temm jgħid li gvern ikun kredibbli meta jwettaq dak li jwiegħed u għaldaqstant dan il-gvern diġà wera li huwa gvern pożittiv mimli enerġija u innovattiv.